l-industrija pornografika t-ġenera tħul ta' 24 biljon euro fis sena u għalek u għafost l-akbar negozju fid dinja Din l-industrija tuża l popolarità tal-internet biex tifrex is servizzi tagħha u jider il-li din i xejra ta' plika u kol malta Is-sit elettroniku firstmalta.com publikat statistika il-li turi li ma' huma il kliem l-aktar fiċċija fuq l-internet mill-Maltin u l-Awċin jirriżulta li l-aktar tlet kelmiet użati fit tfittxijiet fuq l-internet huma relatati mal-materjal tal-adulti. Fir-raba post, is-sit soċjali Facebook li l, -l -um sar mezz ewlieni biex wieħed jikkomunika mal-ħbieb tiegħu, jiltaqa' ma' nies ġodda u jaġġorna ruħu ma' attivitajiet u aħbarijiet li jkunu qegħdin isaħħu. Fil-ħames post is-sit tal-ġurnal The Times u fis-sit post is-sit tal-ġurnal Malta Today. Fost siti oħra il-li jitlu fl-aktar ħaxar popolari mal-Maltin u Lawċin, MOK -OK Malta, Play u Amazon.